Banġu tfal kif intom? Illum flimkien ħankunu qed nagħmlu logħba fejn ħankunu qed naraw il-kuluri differenti u mbagħad inqabbluhom flimkien. Mela, li tridu tagħmlu huwa li fid-dar ħatmorru tfittxu affarijiet b'kuluri differenti u jiena fittix ftit u qegħdin hawn tiegħi ara. Lesti, issa ħanibdew il-logħba. Li se nagħmlu issa huwa li ħaniġbru oġġett naraw x'kuluru u nqabbluh mal-kulur ieħor bħalu. Jina ġbar dan. X'kulur hu dan? Dan huwa blu. Fejn hu l-blu bħalu? Qed tarawh il-blu? Hemm hu l-blu u se nagħmlu ħdejh. U ħansib kulur ieħor. X'kulur hu dan? Isfar. U ħansib l-isfar u nagħmlu ħdejh. Hawn hu l-isfar. Ħanġbor xi ħaġa oħra u qbad dan. Dan x'kulur hu dan? Dan huwa aħmar. U l-aħmar fejn jgħat l-aħmar? Hawnu l-aħmar u mpoġġi ħdejh. Ħanġbor ieħor. Għandi dan. X'kulur hu dan? Dan huwa aħdar. Fejn jgħat l-aħdar bħalu? U jgħat hawn u mpoġġi ħdejh. Mela. Aħmar. Ma xiex ħanqablu dan. Fejn jgħat bħalu? U jgħat hawnhekk. Għandi aħdar ieħor. U ħanpoġġih. Fejn l-oħrajn il-ħodor bħalu? Niġbor xi ħaġa oħra. U niġbor dan. Dan il-kulur huwa blu. U mpoġġih ħdejn il-blu. X'iktar x'għandi iktar? Għandi din. X'kulur hi din? Isfar. Fejn hija l-isfar? Hawnhu l-isfar. Mela, għal iktar. Blu. U nsibu l-blu bħalu. Għandna ieħor isfar. U mpoġġu hawnhekk. Dan x'kulur hu dan? Dan huwa aħmar. Bħal dawn aro. Kollox aħmar u mpoġġuhom dejn xulxin. Għandna aħdar ieħor. U mpoġġu hawnhekk. Aħmar. Isfar. Aħdar. Nagħmlu ħdejn l-aħdar. U l-aħħar wieħed huwa blu. Mpoġġuh ħdejn il-blu. Nispera li ħadtu pjaċir tilgħabu din il-logħba fejn bdejna nafu l-kuluri tal-affarijiet li sibna u qabbilnihom ma' xulxin poġġejnihom kulur kulur. Narakom darb'oħra.